Prim Ministru, għalkemm intix qiegħataw, imma iwaslulek il-messaġġ żgur. Ejja naslu fuq dawn il-mozzjonijiet. Ejja naqblu fuq il-mod kif għandha tiffunzjona taħdem din il-Kamra. Ejja naqblu fuq l-standing orders u tibqax għaddej tirrombla minn fuq kulħadd u twebbes rasek. Il-mozzjonijiet, u b'mod partikolari il-mozzjoni ta' proċedura, hija sorpriża. Mozzjoni ta' proċedura illi l-intenzjoni tagħha huwa ċar, illi xxekkel lill-Parlament u l-drittijiet tal-membri parlamentari minflok ma żżidhom. Mozzjoni illi hija sorpriża għaliex ġejja minn gvern illi talab maġġoranza kbira. Mela għalfejn trid tagħmel mozzjoni ta' proċedura? Għalfejn ma tħallix l-standing orders jirregolaw il-Kamra? U jekk trid tbiddel l-standing orders, għall-inqas għaliex ma ssibx qbil mal-Oppożizzjoni? Il-mozzjonijiet, u b'mod partikolari il-mozzjoni ta' proċedura, hija sorpriża. Mozzjoni ta' proċedura illi l-intenzjoni tagħha huwa ċar, illi xxekkel lill-Parlament u l-drittijiet tal-membri parlamentari minflok ma żżidhom. Mozzjoni illi hija sorpriża għaliex ġejja minn gvern illi talab maġġoranza kbira. Mela għalfejn trid tagħmel mozzjoni ta' proċedura? Għalfejn ma tħallix l-standing orders jirregolaw il-Kamra? U jekk trid tbiddel l-standing orders, għall-inqas għaliex ma ssibx qbil mal-Oppożizzjoni?